X'memorja għandek tal-professur Giuseppe Aquilina? Mela, il-prof Giuseppe Kurina konna fu fiż-żożija tiegħi. Kien kien diġà beda jaħdem xi ħaġa mal-papa fuq id-dizzjonarju u ovvjament il-papa rrid daqqatit f'dak li huwa organizzazzjoni u management tad-dizzjonarju. Hemmhekk sirt nafu ovvjament kien persuna li kien tuli, jieħu gost jitkellem ma' kulħadd. Ovvjament kellu l-opinjoni tiegħu, fis-sens kellu l-karattru tiegħu, però żgur ukoll kien persuna li kien metikolus ħafna, ġifieri l-organizzazzjoni tad-dizzjonarju kien f'moħħu biss. Laqqas kważi fuq biċċa karta, anki minħabba wkoll li ma kien jafda lil ħadd, kien persuna li jrid jaħdem, però kien jaraf ukoll li d-dizzjonarju tiegħu kif ridu ma jistax isir waħdu. U biss ġifieri. Rrid ukoll numru ta' kollaboraturi miegħu, speċjalment wara li spiċċa jew irtira mill-università fejn imbagħad kellna naqilbu l-istudju tiegħu, kulħadd fl-età li kien jaf dan l-istudju, kien sar il-mekka tal-produzzjoni tad-dizzjonarju konna konvertajni fi studju ta' kollu konċentrat fuq id-dizzjonarju. Immaġna kont għadek żgħir ukoll, Jekk minix sejjer żbar kelli xi 14-16 sena. Meta konna fil-profs u konna niddiskutu iktar jien m'iniex lingwista ġifieri. Però konna niddiskutu ħafna fuq ħafna affarijiet, ġifieri anke fuq affarijiet li morru lil hinn mill-ħajja jew mill-edizzjoni tad-dizzjonarju. U ġifieri x'relazzjoni kellu ma' missierek ukoll u miegħek? Mela, ir-relazzjoni ta' missieri kienet interessanti ħafna. Papa kien ġie Malta biex jagħmel MA fl-istorja u kien qiegħed jagħmel xi ħaġa fil-librarianship ukoll fejn wieħed mill-modules kien itih il-Prof Sakulina. U l-Prof Sakulina dejjem fil-lectures tiegħu kien isemmi dan il-marifni dizzjonarju, qed jipprepara dizzjonarju. U minħabba li l-papa minn Għawdex u aħna kollha familja Għawċin u kien jafu li t-tnejn huma minn Għawdex kien ħafna drabi jinkieħ lill-papa. Essaċ il-Klab Kod Mamatin kien għadu ma wedix, imma il-papa kien diġà għamel xi pubblikazzjonijiet żgħar f'Għawdex. U f'Għawdex il-papa allura kien magħruf li jagħmel il-kotba. U darba minnhom għallu min jaftamilu li xinti da-dizzjonarju. Għallu insomma għallu inti ma tasalx ħaġek u l-papa kien jgħida din xi darba toħroġ fil-memorji tal-papa, diġà din miktubin, ovvjament. Għallu jekk ma naħorġux jien naħorġu lek it-tifel. U minn hemmhekk nibtet isa dil ħbiberija, però naħseb prinċipalment il-ħbiberija tiegħu mal-papa kienet iktar xi tnejn ġejjin minn Għawdex. L-insularità ta' gżira żgħar minn Malta ħafna drabi ġelek tfittex nies li ġejjin mill-istess eruq tiegħek. Allura kienet ovvja. Ovvja wkoll li fi żmien li dħalna d-dizzjonarju ta' Aquilina ma tantx kien hemm minn fejn, ma tantx kien hemm pubblikaturi wkoll. Żgur naħseb kien żmien differenti. Kien differenti għal kollox. Però kienet biberija, naħseb li kienet biberija ta' bejn żewġ Għawċin li jġildu issa 2 minuti wara jieħdu kafe flimkien u jekk mhux xi grok whisky wkoll. U jissu ma ġara xejn, però l-argumenti kienu dejjem ikunu fuq is-sustanza mhux fuq xi affarijiet personali. Kif se jsir id-dizzjonarju x'għandu jsir il-provi li ġejjin. Interessanti ħafna fil-verità nibtet l-idea wkoll biex sar possibbli. Ekku. Nafu li intom kontu pubblikaturi li għamiltu d-dizzjonarju kif qed ngħidu. U kien ta' suċċess ukoll. Iżda kif nibtet l-idea tad-dizzjonarju? L-idea tad-dizzjonarju kif diġà kienet diġà f'moħħ Aquilina. Aquilina kien jaf eżatt xi jrid, però ma kellux il-moħħ organizzattiv f'dak li għandu x'jaqsam il-proċess tal-istampar. Kien ukoll persuna li jekk ma tafx titkellem ħażin, jgħalek titkellem ħażin. Biex npoġġuha f'mezzi daqsxejn inqas. Perfezzjonist naħseb. Perfezzjonist, però kellu din il-manija li
il-ktib mhux lest sakemm mhux stampat. Sewa. So, issa qed nitkellmu dejjem f'era fejn il-computers ma jeżistux, internet ma jeżistix u l-mezzi tal-lum teknoloġiċi dwar l-editing ta' ktib qasbis konna noħolmuhom, ġifieri konna ngħidu min jaf, kienu l-bot ħafna minn dawk li huma llum u ħafna drabi Aquilina kien jibda jikkoreġi id-dizzjonarju tiegħu meta jkun dak li aħna jsejħulu proof stage fl-abbozzi. Meta fil-fatt il-xogħol suppost kellu jsir qabel, ġifieri fuq typewriter, mbagħad jikkoreġi, mbagħad jerġa' jsir, però kien jikkoreġi wara li jara ix-sheets kbar tal-xismu, ix-sheets li llum ħafna minnhom qegħdin depożitati l-università. Apparti li nħin kollu jarġa' jikteb, nħin kollu jarġa' jikkoreġi lilu. Jirrevedi kollu lilu nnifsu. Tajjeb li ngħid li Aquilina għal min jafu jew għal bidadu jiftakru ma kien jikteb xejn. Aquilina jiddetta. Sawa, ġifieri u kellu flow f'moħħu li kienet inkredibbli, ġifieri jgħidilek eżatt kif għandha tinkiteb. U wara dak ma kienx jerġa' jirrevedi xejn. Ħlief meta jara il-proofs tal-ktieb. U hemmhekk fejn kienu jitlu ħafna problemi u ħafna kwistjonijiet bejn magħna u mal-istampatur anki minħabba li l-ispiża mbagħad tad-dizzjonarju bdiet tisplodi ġifieri. Nafu li dak iż-żmien kienet għolja l-karta u forsi kien żmien ieħor. Kif kontu sibtu il-fondi biex tippubblikaw daw il-volumi kollha? Mela, ħan nirġistrutta ftit il-mistoqsija b'mod differenti. Mela, id-dizzjonarju ta' Aquilina huma maqsum fit-tnejn. Għandek il-parti Malti-Ingliż u l-parti b'żewġ volumi, mbagħad għandek l-Ingliż Malti f'erba' volumi. Il-proċess fit-tfassil għall-istampar tiegħu sar b'mod differenti. L-ewwel żewġ volumi saru permezz ta' li tajna x-xogħol kollu lill-interprent stamperija lil-lum għadet. U Aquilina kellu minħabba li kien jiddetta kollox kellu din il-fissazzjoni x-xogħol mhuwiex lest qabel ma jaraħ forma kważi finali. U fil-waqt aħna minarina kellna x-xogħol fuq typewriter lest għall-istampa u kien għadu l-ewwel parti tal-provi u fil-fatt kien jibqa' jikkoreġi. Bil-konsegwenza li l-ispiża fuq il-provi tal-ewwel dizzjonarji kienu telgħu b'mod esorbitanti, kienu qabżu l-50,000 lira Maltin qed nitkellmu għal 40 sena ilu qed nitkellmu fuq spiża kbira ħafna tali li kienet kważi fallitna. U dik kellna noħorġuha kollha aħna ma kellna l-ebda għajnuna mill-ebda gvern jew l-ebda ma kienet teżisti l-ebda kunsill dak iż-żmien biex jgħinna. Kważi ngħid ukoll li kieku l-kunsill tal-ktieb jew kien jeżisti lu xorta ma kienx jagħtina dak it-tip ta' flus u għajnuna. Mbagħad ħarġu l-ewwel żewġ volumi ħarġu minn għalija kien hemm 8 snin bejn l-ewwel volum u t-tieni volum anke minħabba nuqqas ta' fondi u riżorsi. Apparti l-provi Aquilina kien dejjem ikollu bżonn assistent wieħed jew tnejn jgħinuh. Xi ħadd biex jittajpja dejjem rid ikun hemm għax kif diġà qed Aquilina kien persuna li jiddetta u mhux jikteb, ġifieri kien ikun ċar ħafna f'moħħu xi jrid jgħid u mbagħad jiddetta u xi ħadd jikteb. Fi żmien fejn computer ma jeżistix, software għal word processing ma jeżistix, kienet it-typewriter. U hemmhekk l-ewwel żewġ volumi l-Malti Ingliż sar b'dan il-mod. Li kieku kellna nagħmlu evalwazzjoni tal-flus, il-feasibility study tad-dizzjonarju, illum ngħid li ma kienx feasible kważi għal xejn. Llum nikkalkulaw li fid-djar m'hemmx aktar minn 3,000 settijiet ta' dizzjonarju fuq popolazzjoni ta' 500,000 ruħ huma vera ftit. Meta mbagħad ġejna biex nagħmlu t-tieni parti li minn għalina kienet se tkun żewġ volumi oħra ma mbagħad spiċċat f'erba', ġifieri diġà għandek kalkolazzjoni żbaljata li marret id-doppju. Pruvajna xi ħaġa ġdida sa dak iż-żmien kien bdew joħorġu l-ewwel tip ta' word processing packages u anki computers u konna installajna
Apple Mac tal-ewwel ġenerazzjoni fl-uffiċċju tal-Prof Sakwinina u kellu dejjem l-assistenza. Però tal-inqas l-ispiża tat-tibdil tal-provi ma kienx qiegħda hemmhekk investejna fit-teknoloġija aktar milli xismu. Però il-proċess kien itwal għax il-bażi tat-tieni parti tad-dizzjonarju huwa l-Ingliż u l-Ingliż huwa voluminus ħafna iktar sewa mill-Malti. Hemmhekk ukoll indunajna li kellna bżonn għajnuna finanzjarja. Fil-fatt kienet inħolqot speċi ta' fondazzjoni il-Maltese Language Research Trust Fund li fija konna sibna numru ta' sponsors ewlenin. Nista' nsemmi qegħdin fid-dizzjonarju fosthom azzjendi bħal Farsons, azzjendi bħal l-Australian Tobacco dak iż-żmien kienu t-tipip kien għadu infoka ħafna illum tajjeb li nħidu li t-tipip jagħmel ħażin u dat tip ta' sponsorship mhumiex aċċettati imma fortunatament għad-dizzjonarju kienu tajnuna kbira, però mbagħad kellna entitajiet oħra bħal Malta qed nipprova niftakar kien hemm l-MUT dak iż-żmien li kienet għennitna biex anki tkun garanti tal-flus li nataw verament qed jintefqu għall-iskop li qed isir. U grazzi għal dawn il-flus minn hekk kienu nġabru b'kollox mal-40 jew 45,000 lira Malti saret intefqu fil-bżonnijiet ta' riċerka għat-tieni parti tad-dizzjonarju li mbagħad eventwalment ħarġet ftit wara il-mewt tal-Prof Sakwilina, però kien lest lejn l-aħħar ta' snin 90, ġifieri l-1999 ħareġ l-aħħar volum tad-dizzjonarju biex hekk ukoll għaqadna is-sitt volumi.